12 persuna kienu arrestati brabta mal-attakki terroristiċi ta' nhar it-tlieta fi Brussell u mal-attakk li kien sfruttat f'Pariġi l-ħamis. 6 minnhom kienu arrestati tul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa mill-Pulizija Belġana f'sensiela ta' raids li l-Pulizija tagħmel biex issib ir-raba' persuna responsabbli għall-attakki u għal numru mhux magħrufa ta' persuna illi kienu kompliċi magħha. Fir-raids li saru fiċ-ċentru ta' Brussell ġett u fiż-żona ta' Xerbik instab appartament li jintuża mit-terroristi b'ħażna kbira ta' esplosivi u materjal li bih jinħadmu l-bombi. Tul il-jum f'Pariġi kien arrestat Reda Cricket ta' 34 sena li qed ikun allegat li kienet jippjana attakk terroristiku fl-istess belt. Fl-istess waqt li fil-Ġermanja kienu miżmuma żewġ ġihadisti f'Dusseldorf u Gießen nhar l-Erbgħa u l-Ħamis rispettivament. Huma kienu arrestati fuq suspett ta' konnessjonijiet ma' wieħed mill-persuni li jagħmlu l-attakki suwiċida. Fil-fatt wieħed minn dawn il-ġihadisti kien arrestat wara li l-Pulizija sabet messaġġi suspettużi dwar l-attakki ta' Brussell. L-operazzjoni maġġuri tal-Pulizija Belġana ssoktat tul il-jum waslet għall-arrest ta' 3 persuni oħra. Waħda minn dawn l-arresti spiċċat bi sparatura mill-Pulizija illi laqtet lis suspettati li m'obdilx l-ordnijiet tagħhom. Waqt din l-operazzjoni fiż-żona nstemaw ukoll 3 splużjonijiet. Il-Pulizija Belġana konfermat li l-arrest kellu x'jaqsam ma' attakk terroristiku li kien pjanat matul din il-ġimgħa f'Pariġi. Minkejja l-awtoritajiet Belġjani naqsu l-livell tal-arm ta' attakk terroristiku, stqarru li s-sitwazzjoni għadha gravi u li attakk ieħor huwa possibbli.